Maria Luisa Scicluna rebħet il-Premju Nazzjonali għal Volontarjat, premju illi ngħata waqt serata fil-Palazz tal-President f'San Anton. Maria Luisa Scicluna bdiet l-involviment tagħha mal-Fondazzjoni Oasi fl-1997 u hi volontarjat fl-amministrazzjoni u anke għenet diversi familji. Fl-aħħar snin, Scicluna waqfet grupp ta' madwar 60 volontier sabiex jagħtu support lill-Fondazzjoni filwaqt li komplit torganizza diversi laqgħat mal-membri biex l-entużjażmu dejjem kompla jikber, fost dawn bażar annwali, bejgħ ta' ħelu tradizzjonali, attivitajiet sportivi, kontribut fl-Oasi Cup Run and Walk u fil-Konferenza Nazzjonali tal-Fondazzjoni. Dan il-premju jagħti rikonoxximent wiesa' lil volontieri u l-organizzazzjonijiet volontarji f'Malta filwaqt li joħloq kuxjenza u jirrikonoxxi kontribuzzjonijiet f'diversi oqsma. Waqt is-serata ingħataw ukoll premijiet lil Gabriella Meli, lil Migrant Offshore Aid Station u lil kumpanija Tangers International. Din l-attività annwali ġiet organizzata mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat.